Għattilet tlat tal-ġimgħa fejn sajjart ikel Malti biss għamilt il-kusksu kif tagħmlu n-nanna Gerit. Bdejt billi nqatta basla u oh my god kemm nobgħod naqta l-basal naħlef l-arbiċċa ta' kull riċetta u l-fatt li għandi sikkina tal-qamel tal-IKEA veru ma tgħinx. Imma msomma wara li mħadd xi tliet darbiet oħra u qattajta, komplejt bil-patata u l-pastajta. Wara bdejt bit-tisir u xejn ġdid saħħant iż-żejt fil-borma u tfajt il-basla u wara ftit tfajt il-kunserva u ħawwat sew. U to be honest naħseb tfajt kunserva imma hija spoiler alert xorta ġiet tajba. Wara ftit tfajt il-patata ful u passajt u l-ilma u l-cubes tal-istok. Xejn beda jali naqqas ftit it-temperatura u ħallejtu itek-tek sakemm il-patata u l-pastajt saru. U mbagħad tfajt il-kusksu. Sakemm beda jsir il-kusksu smajt u ġibt il-voice messages li bagħtet ħabibti fil-group chat għax dik id-daqsxejn drama mal-kusksu tkun trida. Isma' inti għaliex ma tfittix xogħol ieħor jekk iddejjaqt. Fuq il-pakket kelli miktub li l-kusksu jrid qisu 12 minuta biex isir. So qisu fl-aħħar 6 minuti tfajt il-bajt. Meta l-abjad tal-bajt għaqad bdejt inservi l-kusksu u ovvjament żidt il-ġbejna. La tajba ġbejna. La ħanġu tajjeb. Ġbin! U jekk tridu taraw x'se nsajjar id-darba li miss kemm tafsu follow jew inkella idħlu fuq YouTube u taraw il-video sħiħ.